Fis-Siġġiewi waqt il-programm V preżentat minn Jackie Merċieqa li xandar fuq One, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Ministru Austin Gatt inqabad f'paniku tant li l-verżjonijiet li qed jagħti qed jinbidlu minn ġurnata l-oħra. Semma diversi kontradizzjonijiet li saru min-naħa ta' Austin Gatt dwar dan il-każ. Qal li l-mistoqsija issa hija jekk fl-istatement li tal il-Pulizija hemm xi ħaġa differenti minn dak li qal fil-pubbliku. Fost il-kontradizzjonijiet hemm dik dwar is-suġġetti li kienu jiġu trattati fil-laqat li Austin Gatt kien ikollu ma' George Farrugia. Austin Gatt l-ewwel tax xifhem li kienu diskussa kwistjonijiet ta' kostitwenza, iżda issa qed ikun hemm ħafna tidwir fil-kliem fosthom li kien qed jitkellem fuq l-Ena Malta u fuq il-ħażna taż-żejt iżda mhux fuq ix-xiri taż-żejt. Naħseb li hija kwistjoni kważi semantika. U dan kollu joħroġ ukoll mill-fatt illi kumpanija, it-trafigura u l-bniedem responsabbli minn jidnaħseb jien mill-beħ taż-żejt lejn Malta jew li kien il-kuntatt ta' dal-aġent saqsih mod speċifiku għall-laqgħa tiegħu mal-Ministru. U fil-fema tiegħi din dan huwa punt li tiġi spjegat. Joseph Muscat qal li f'kull pajjiż fid-dinja iqumu mistoqsijiet jekk politiku jinsa jiddikjara kont bankarju fl-Iżvizzera. Fakkar kif taħt il-Prim Ministru Edifen Akadami il-membru parlamentari Lino Gauci Borda kien imġija li jirriżenja wara li nstab ħati li kellu flus barra minn Malta u li ma kienx iddikjara. Qal li f'dan il-każ Austin Gatt ma nesix xi ħaġa żgħira u issa sta għalih li jkun trasparenti dwar dan il-kont bankarju. Li inti tinsa, li inti tometti milli tagħmel ċaru tont matul din leġislatura kollha illi tgħid li għandek kont simili fil-fema tiegħi huwa nuqqas gravi ħafna illi titfa' daqqa id-dents il-kredibilità tal-Ministru Gatt. Joseph Muscat saħaq li issa r-responsabilità politika taqa' fuq il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Il-Prim Ministru refa' fuq spaltu il-pis kollu ta' Dr. Gatt. Dik hija r-realtà. Anka għaliex iffaċċjat mis-sitwazzjoni kollha kemmi Dr. Gonzi għażel sal-bieraħ stess li hu jgħid illi jemmen pratikament b'mod inkondizzjonat dak li qed jgħid Dr. Gatt. U allura r-responsabilità politika kollha taqa' issa għand Dr. Gonzi anka għaliex qegħdin f'sitwazzjoni illi Dr. Gatt mhux ħajkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, jiġifieri fil-verità mhux ħajoqgħod laqqas għal ġudizzju tal-poplu u meta l-Prim Ministru jiġi għal sitwazzjoni bħal dik bil-fors li qiegħed jerfa' ir-responsabilità sħiħa. Qal li biex tal-proklama l-Prim Ministru bil-fors li għandu fidejh informazzjoni li l-poplu m'għandux. Il-kejl biex il-Prim Ministru jiġi ġudikat jekk għamilx tajjeb li ta' din il-proklama ikun jista' jsir la darba joħroġ fil-beraħ jekk permezz tagħha il-Pulizija setgħu jresqu aktar persuni jew inkella kellhom xprovi iktar b'saħħithom, qal Joseph Muscat. Żied li l-250,000 euro li l-Gvern se jkun qed jirkupra permezz tal-proklama huma biss tips meta jkunu kunsidrati l-1,000,000 euro żejt li nxtara kuljum u li fuqu ittieħdu jew qed jittieħdu l-commissions. Il-poplu jrid iserraħ moħħu li jkun hemm min ikun hemm fil-Gvern pajjiżna jkollu sistemi li jipprevjenu li affarijiet bħal dawn ma jerġgħux jiġu ripetuti għal Joseph Muscat. Għal dan il-għan Gvern ġdid kemm il-darba jingħata l-fiduċja qabel ma l-Parlament jieqaf għas-sajf idaħħal 3 liġijiet. Whistleblower Act, l-emenda fil-liġi li permezz tagħha titneħħa l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi għal reati ta' preskrizzjoni fejn ma jibqax jgħod it-terminu ta' 10 snin u l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. U dawn huma il-prioritajiet pożittivi li minn din l-istorja kollha qegħdin nibagħtu sinjal b'saħħtu illi ħajkun hemm il-qafas fuq fejn wieħed jista' jmexxi l quddiem imma ħajkun hemm ukoll il-qafas biex għal li ġej ma jerġgħux jiġu ripetuti stejjer bħal dan. L-atti ta' Austin Gatt huma atti disprati ta' min m'għandux difiża soda. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista se jibqa' pożittiv u waqt li se jibqa' jitkellem dwar tmexxija tajba se jibqa' jressaq il-quddiem il-proposti tiegħu. Temm jgħid Joseph Muscat.